Nil omana l-dar borra Sebastian Dibono mana fil-program Sebastian kif inti. Alright, alright. Nsellimkom nsellim telespettaturi tagħna. Inselju kull il-kumpliment tal-familja tiegħek. Sebastian, illum ħankom nitkellmu fuq il-ħobża. Imma di darba il-bidu tal-ħobża vurdiri il-qamħ. Dak li ovvjament jagħmel it-tqiq u l-ħobż tagħna. Ħanħalli f'idejk biex tispjega għandna fuq il-qamħ. Ħana għatu ftit idea dwar il-qamħa. Il-qamħa hemm fija 13 lejer. 13 lejer. Issa aħna il-proċess tal-qamħa biex jiġi konsumat għal-ġol ħobż biex isir it-tqiq jibda mit-8 l-isfel, mit-8 lejer l-isfel. Fejn hemmhekk għandek il-farru, dik il-qamħa l-ħoxna, hemm jibda l-proċess l-erba lejer s-oħra jibda l-proċess għall-ħolmin. Isir minnhom is-simolina, l-ismit, mbagħad l-aħħar tnej jew tliet layers biex isir it-tqiq. Infatti mela ħan waqfek ftit Sebastian semmejna l-abjad il-brown. L-ewwel nett il-qamħ naflu li jsir it-tqiq minnu, imma x'inhi d-differenz mbagħad meta aħna qegħdin nitkellmu fuq tqiq abjad li jagħmel ħobż abjad. Mbagħad it-tqiq wholemeal jew brown li jagħmel ovvjament il-ħobż brown. Eżattament. X'hemm differenza mill-qamħ? Illi apparti kollox qamħa differenti biex nispjegalhom. Hija l-istess qamħa rak ikun raj, rajwa, grain differenti. Però il-qamħ il-wholemeal m'għandux proċess ġo fih, mhix ipproċessata, hija ġust maqluwa u mqatta biex issir biex tiġi tqiq. Il-kelma stess tispjegalek whole, vuur diri ennis ħiħa biex niftehmu. Għax il-qamħa mhix bajda, il-qamħa hija kannella. Iva. Golden ġifieri dak l-istil. Biex issir bajda trid tiġi proċessata. Ġifieri u dak huwa d-differenza bejn tqiq abjad u tqiq brown. Għax hemm il-wholemeal ikun iktar. Mhux ipproċessat. Ibni, nafu li wholemeal joffri ħafna iktar fibra u affarijiet bħala benefiċċji. Infatti, nistgħu nitkellmu ftit fuq forsi għalfejn wieħed jagħżel li jieħu l-abjad u għalfejn jagħżel il-brown il-wholemeal u x'inhu mal-benefiċċji. Mala, nibdew biex insemmu li aħna writna. L-Ewropej, Mediterranji, writna li nieklu ħobż abjad. L-Ewropej tan-Nord jieklu brown. Yes. Ġermaniżi, Daniżi, ġifieri. Dik hija kultura li writna. U ħobż tqil ħafna iktar minn dak il-brown. U hemm ir-raj. Ġifieri u dak ma jħaltuh b'xejn. Aħna l-brown tagħna u Malta inħaltuh bl-abjad. Għax jekk intuhom brown ikun tqil. Qisu bricks, dak il-bricks tal-bankini. Infatti aħna meta nsajru wkoll għandek nagħmlu pizza wholemeal, ngħidulhom anke jekk tagħmel cake wholemeal, trid tuża nofs tqiq abjad aħna u nofs tqiq. Għax m'għandux ħajja. Jiġi kwist tqiq. Għax it-tqiq abjad li għandu l-ħajja. U l-ħajja ta' tqiq abjad ġejja mill-gluten. So din ġejja bħala il-preferenzi minn żmien ilu vuur diri Europeans tan-naħa tagħna ovvjament iħobbu iktar l-abjad u ovvjament ta' iktar nuth il- Fi żmien il-gwerra kien jeżisti l-ħobż kollu iswed imma mhux għax il-tqiq ma kienx ikun irfinat, allura kien jgħidulu ħobż tal-maħlut. Kien tqiq irfinat u ġast jiġifieri mkisser u jiġi proċessat, imma kien jiġi kannella, ma kienx jiġi abjad. Ma kienx daqshekk fih. Però dak iż-żmien qed nitkellmu ġifieri fil-bidu tan-najti. Issa Sebastian illum il-ġurnata. I mean, kulħadd jaf u kulħadd jisma' li l-ħobż abjad mhux daqshekk tajjeb għal saħħa tagħna mill-ħobż brown, il-ħobż wholemeal, il-semmejt ir-rajja grain differenti. Għaliex mela? Ħa ngħidu, ħa nibdew minn hawn, mhux daqshekk tajjeb, imma meta inti taf li qed tikol xi ħaġa u fi iktar fibra. Mhux bħala qed ngħid għal saħħa. Ejja, ejja, għax inti meta għandek il-brown qed tikol b'iktar fibra. Għandek iktar fibra, għandek inqas gluten ġo fih. Mela jekk qed tieħu ħobża brown bil-ħolm il-ġo fija, il-percentax tal-gluten huwa baxx iktar, għax hemm il-brown li jirreplejsja. Għalkemm vera fih l-abjad xorta, dejjem kun fih l-abjad, għax brown bla abjad m'hemmx ħajja, xi ħaġa mejta. Mela jekk inti qed tieħu ħobża brown li fija pereżempju 60% brown u 40% abjad, mela inti qed tieħu il-40% gluten ġo fih għax illum tinsiex li qed nidħlu f'din il-kultura li hemm u vera u ħafna kondizzjoni fejn jidħlu gluten u intolleranza u daw l-affarijiet. Imma l fejn? Għax illum il-bniedem qed jikkonsma ħafna affarijiet li fihom il-wiġġo fihom
U l-wiet fih il-gluten. U qed innaqsu ħafna mill-ħxejjex u daw l-affarijiet. Allura kollox jorbot ma' kollox. Ħaġu nista' ngħidu il-whole meal opposed għall-ħobs l-abjad kif għadna mill-fibra. Imma llum il-ġurnata kulħadd jaf u anki eżempju għaġin din ngħidu isma' mur iktar għall-whole meal il-bra. Imma dak iżommok iktar mimni wkoll. Iżommok iktar minn forsi qed jipprova jżomm diet iktar bilanċjata. Eżatt, iżommlok is-sokkor kontrollat. Ġifieri hemm ħafna benefiċċji fil-brown u hemmhekk li wieħed irid jaħseb. Speċjalment jiena dejjem ngħid biex nibdew naħdmu fuq it-tfal tagħna. Yes. Għax aħna issa dik hi l-istorja. Ibni. Aħna rridu nibidlu mhux xi ħadd ħajbidilna. L-aħħar minuta Sebastian, ma din importanti nispjegawha. Aħna ġolkxina in-nuggets nagħmluhom aħna, ma nixtruhomx lesti. Iżda mhux qegħdin nipprova jmweġġu l-ħati, ma il-verità taf x'hemm ġo fihom qed tagħmilhom friski. Meta inti qed tixtri l-ħobs brown jew whole meal, hekk tibda tjom it-tfal, hekk għadhom ma daqux l-abjad u qed idderjhom il-whole meal jew il-brown, mela ħaġa sempliċi huma dak qegħdin jieklu u dak sa jħobbu. Eżatt. Vurdi tkun iktar diffiċli li inti qed tidrab xi ħaġa u f'daqqa waħda tbiddel. So inti għamilt sew semmejt it-tfal. It-tfal tagħna importanti li min issa nibdew nidderrawhom. Dejjem ngħid illi aħna jekk irridu nbidlu, aħna rridu nbidlu jien ma nistax nbiddel lilek jew tibdel lilek, però l-itfal aħna rridu nedukawhom, nikkulturawhom biex jintellawhom f'dinja oħra ta' edukazzjoni flikel, ġifieri m'hemmx fejn tmur. Dik importanti u forsi fil-ġimgħat li ġejjin nibqgħu nitkellmu fuqha it-tfal tagħna. Għalfejn qegħdin nieħdu iktar sib mhux biss is-saħħa tagħna imma wkoll nibdew bit-tfal tagħna, because they're the next generation. Bħal ma qed insemmu fuq il-ħobs, jiżittu fuq l-aġin, ġifieri ma jfissirx li din hija xi ħaġa ħol mil immur fuq l-aġin, semmejt il-pizza, ġifieri. Fejn hemm brown dejjem qilbu fuq zokkor. Fejn hemm brown sugar u white sugar, dejjem mur fuq il-brown sugar għax il-proċess tiegħu huwa dejjem inqas. Jiġifieri naħseb waħedha tiġi hu. Iva, nitkellmu naqra iktar anki waqt il-programm fuq għadi. Nirringrazzjak Sebastian, grazzi ħafna. Grazzi. Nerġgħu nintaqgħu fil-ġimgħat li ġej. Grazzi ħafna. Nsellimlek u nsellim it-telespettaturi.